Michael Patrick's biggest hit. And Molly Gavlis Batmill gives our rookie man this year. Insemmu l-kom nil-għawkom għall-axħar program tana ta' dil-iskeda il-sin il-nisa għamilna 39 program laħwa. U ma nistawx nispiċċaw bċaħġa ħjar, vera? Tajjeb, fuħa nispiċċaw. Fiż-ziffa, dan il-vjaġ bej Malta, għawdex illum sen zuru l-awċin. Daqsekku, aħna s-soltu dejjem najdu isma l-axħar program jkunu ek minn dawk li nirdu pjeċir bjom anke aħna u kol barra mill-istudio. U għaldar moħreġajna zilla l-life, iġibana. Bonġu, bonġu għalko. Jufa ħna l-umma, rajtio. Sadrajnik vera, sajnik. Clive, għawdex, kem iżuru għanis? Għawdex iżuru għafna, fil-fatt, jisu 85% ta' turisti li ġu f'Malta jaqsmu u jżuru il-gżira. Għafna jmorru bħala dejtur, tkun għal-ġurnata biss, jiġri tilu fil-ħodu kmini u jinżlu wara l-ofsinar. Għafna waqt ġimgħa li jżuru Malta jagħmlu one night jew two nights fuq il-gżira u jħaltu naqra Malta u naqra Għawdex u bat hemm ħafna minnhom illi kif iżgħat jillendjaw Malta jaqsmu u jagħmlu l-holiday tagħhom kollha kemm hi Għawdex. Nitlaw ħafna spiss ovvjament bix-xogħol. Però ovvjament nitlaw ukoll għall-holiday titla' tagħmel ġimgħa ġurnata jew jumej u. Imma s-soltu qatt ma nagħmel jiena meta nitlaw Għawdex qatt ma nagħmel xi ħaġa milli qisna ħa nagħmlu llum. Illum pjanajnija, vera, biex inżuru, induru. Mwurru ħafna possijiet. Eħe, il-sotu dejem nitilaw izna biex nistriħu. Inti, titla? Nitla. Ġil nitilaw ġurnata, ġil nitilaw naqri ktar biex nistriħu. U xtaħmel il-soltu? Jina relax, xeje, xej, naqra. Għana naqra. Naqra unikol, unor. Illum ma tistax tamelek, għax illum ħanamlu. Insomma, ħatikol. Ħaniklu jgħu, ovvja. Taqra għandek ċan. Le, u laqqa storqot. U laqqa storqot. Bejfetxu jgħu. ċej, mba torqot il-lejla. Tajjeb. Mela, narawkom ġewaw dex kif nastu fil-gżira. Inti diamant, no sil-mediterran. Għawdex il-bess, ċadini s-serħan. Ben canta tai lil mulay trotil ai in ti diamant no sil mediterran audition bes tatini sen han big ben han in ti diamant no sil Mela, għawek edin fil-ċittadella li hija l-belt antika ta' Għawdex. Għanna l-lum il-belt kapitali hija l-Viktoria, pero fej edin għaw hija ċittadella li hija l-belt li serviet bħala l-belt amministrativa tal-gżira. Aħna f'Malta għanna l-Mdina u għanna l-belt. Sawa l-Mdina hija l-belt kapitali, l-belt antika. Ta' Malta. U Għawdex għandhom iċ-ċittadella li hija l-belt l-antika. U kif eżatt tħanna mal-ewwel wieħed jara s-swar. Fil-fatt aħna f'Malta kull min mexxa l-pajjiż ried jgħix ġo belt fortifikata. Ha raġuni waħda aħna f'Malta hija fiċ-ċentru tal-Mediterran, allura attirat leha ħafna nies illi ġew biex jagħmlu l-business bħalma ngħidulhom, però ġew ħafna wkoll bħall-pirati. Biex jaħsfu l-villaġġi, biex jattakkaw postijiet vari. Allura daw in-nies li kienu imexxu l-pajjiż tagħna, il-gżejjer tagħna, ridu bil-fors jgħixu ġo belt fortifikata biex jekk jaraw l-għadu ġej. Eżatt. Jalqu l-bibien u jippreparaw kontra l-attakki. Issa aħna llum li qed naraw illum għandek tal-perjodu medjovali u għandek tal-perjodu 1700s, tal-perjodu tal-kavalliri. Però taħtna aħna u mixjin hemm fdalijiet ta' bliet antiki, ta' kulturi
antiki illi they ruled over il-gżejjer tagħna. Ġifieri konti tgħidilna fil-fatta xi hawn ħafna xogħlijiet qed isiru bħalissa ġewwa ċittadella. Pereżempju hawnhekk fuq in-naħa tal-Lemina u sit. Illi qed tgħidilna qegħdin eżatt, għax fil-fatt aħna minn skavari li sar fl-antik u fi skavari li jsir illum. Pereżempju meta aħna tista' tgħid bidlu t-toroq tal-imdina waqt xogħlijiet instabu f'dalijiet ġodda Rumani. Għawek l-istess, aħna għawek nistabu f'dalijiet ta' żmien tal-Bronz, ta' żmien il-Feniċi, ta' żmien il-Rumani, ta' żmien il-Medjuevu, għax kull min mexxa lill-Malta dawn il-kulturi differenti kollha bnew il-belt tagħhom one top of each other. X'e jsir bħalissa fil-preżent ġewwa ċittadella qed naraw dawn dan ir-restaw. Bħalissa fiċ-ċittadella qed isir xogħol ta' restaw, bħalma x'ġara u għadu qed jiġri l-belt u l-imdina. Għadhom kif l-estew is-swar kollha tal-madwar taċ-ċittadella kollha u qed isir xogħol ta' restawr ukoll intern ġewwa. Aħna ċittadella llum sitt minn nies biss jgħixu. Ġifieri aħna hu mexjin issa mit-toroq id-dojoq u nkunu fuq is-swar taraw illi hemm ħafna tista' tgħid diżabitat. Someli ngħidulhom illum, però qabel fl-antik kienu jgħixu ovvjament il-maġġor parti tan-nies ġo swar. Allura x-xogħol qed isir art ġdida tfisser illi l-istess ċangatura illi kien intuża fil-passat. U ħafna mill-wires tad-dawl and so forth kollha ħajkunu taħt l-art biex terġa' tagħti l-feeling tal-ċitta ta' belt medjavali. U waqt ix-xogħlijiet li qed isiru, ovvjament, irid isir dejjem bl-assistenza ta' arkeoloġista. Fej meta jsibu l-fdalijiet antiki jipproċedu minn hekk. Fil-fatt għal dik li ppuntajt inti hija propju żona fej l-arkeoloġisti għadhom qed jiskavaw u jaraw il-fdalijiet li nstabu. Septimi hija waħda mill-iktar postijiet li jiġi turisti fija la darba jiġu għawdex. Iwa, hawnhekk u l-ġgantija l-iktar jiġu. Għax fil-ġgantija il-ċittadella apparti li hija belt romantika għax tiddur fit-toroq dojoq, għandek fdalijiet ta' arkati medjavali, għandek il-veduti ta' swar, però apparti minn hekk għandek ukoll mużewijiet, għandek bħal Folklore Museum, illi ġo fiħem dak li jamlinna Maltin, l-antiki, odda kif kienu jistadu, and so forth. Għaw il-mużew arkeologiku ta' Għawdex, Għawdex hija gżira żgħira, però ftakru li kull min mexxa l-Malta, mexxa wkoll l-Għawdex, u għaw fdalijiet uniċi illi ma ssibhomx Malta. U daw il-fdalijiet huma qegħdin eżebiti fil-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija. U wkoll interessanti post ieħor huma l-ħabsijiet l-antiki. Mela. L-Old Prison. Kontħal. Mimlijin graffiti. U interessanti ħafna li ġol ħabs, ġo ċelel, issib il-graffiti. Ġifieri għandek il-ħajja tal-bniedem kien imsakkar hemm x'kien jagħmel. Mela. Għandek kalendari illi jagħmlu bħal xini u kanun ħdej ieħor ta' xini kien hum xahar jew ġurnata. Ġifieri jekk tara xini b'ħafna toqob. Le. Dak kien ġittu tajba. Le, miskin. Però kellhom veduta minn dik in-naqra ta' tieqa tagħhom bellezza, għax darba tħallt fihom jien. Tieqa hekk tħares tara l-għawdex kollu. Nibdew induru ftit. Mela, le nibdew telejn il-fuq. Mela, għek għedin fuq is-sur, għedin eżatt fuq is-sur tal-ċittadella. U għek meta wieħed jitla fuq is-sur, ma l-ewwel jinduna bil-veduta sabiħa illi hu wieħed igawdi. Tista' tgħid ta' tliet kwarti tal-gżira ta' Għawdex. X'fil-fatt quddiemna qed naraw il-Marsa l-Forn, għandna tliet villaġġi li nbnew fuq daw it-tliet tolijiet, għandek tan-Nadur, għandek ix-Xara u għandek il-villaġġ taż-Żebbuġ. Eżatt hemm. U meta wieħed għandek l-Asri, il-villaġġ vera żgħir, il-Knisja, il-Fanal ta' Ġordan. Fanal ta' Ġordan, għandek l-Arb fuq in-naħa ta' Xelluk, jiġri tista' tgħid huwa wieħed mill-aħħar villaġġi illi hemm fuq in-naħa l-oħra ta' gżira. Il-Knisja vera prominenti, dik ta' Xewkija. Dik eżatt, dik ta' Xewkija li hija dedikata lil San Ġwan il-Battista. Imbniet dan mit-tinbenna qisha xi 30-40 sena.
ġieti konsakrata fl-1970, bħu interessanti ħafna, jekk wieħed jitlas għall-koppla fuq, jara veduta impeccabbli hemm, għax għolja, waħda mill-iktar għoljien li hawn hija xi 75 metru mill-art. Mill-art sal-koppla ta' fuq. It-topografija ta' Għawdex u ngħidu l-gżira ta' tliet għoljiet u d-differenza forsi għall-Malta, anke għall-fatt li tidher naqri iktar isha ħadra. Iva, Għawdex għandha l-topografija tagħha għandek ħafna għoljiet. Fil-fatt kull fejn iddur faċċata tagħna għandek għolja, għandek il-Coralline Limestone fuq u mbagħad għandek ħafna widien u għandek ħafna slopes. Fem daw l-slopes iwaslu għal wiet u ġeneralment għal xi beach, perżempju faċċata tagħna jwaslu għal Mars għal forn. U kif qed tgħid sewwa inti tinbidel daqsxejn minn Malta, naħa ta' fuq ta' Malta tibda mill-Mellieħa law fuq u ma kollu għoljiet. Dak ġara fil-proċess meta l-gżejjer ta' Malta telu mis-sibed, il-baħar, da miljuni, miljuni ta' snin ilu. Ir-riżultat kien li f'Għawdex għandek is-saf ta' fuq li huwa the Upper Coralline Limestone. U mbagħad taħtu għandek it-tafal, għandek il-blue clay. Fil-fatt dawn is-slopes huma kollha tista' tgħid tafal, huwa kollu tafli. U għalhekk aħna Għawdex huwa iktar aħdar u jdum naqra iktar aħdar minn Malta u jihdar naqra iktar malajr minn ċertu partijiet tal-gżira ta' Malta, għax it-tafal ma jgħaddix l-ilma tax-xita, l-ilma jibqa' fuq it-tafal. Jiġifieri ma jintelifx fil-water table, allura ħaddar iżjed u għandek iktar natural springs hawnhekk għax propju imtaffal ħafna iktar. It-tafal fl-antik kien jintuża bħala membrane, bħala waterproof membrane fis-soqfa. Mela. Id-daffun dak li kienu jagħmlu. X'għandha nitfixkiel għalfejn l-awċin jgħidu tilgħin, aħna ngħidu tilgħin Għawdex. U l-awċin jgħidu tilgħin Malta. Tilgħin Malta. Dika vera, dika vera. U ma jgħidu niżlin Għawdex. Aħna għajdu nizlim Malta. Nizlim Malta. Dikka ma għadna ma s-sax nifim, ma s-saqsu għax. Għadna ma s-saqsu għax. Għadna f-pajis f-gżira tajba u xin s-saqsu għax. Għadna ma s-saqsu għax. Għax għadni propju għadni. Mela, fuq innaħa tal-lamina zaħt fil-ċentru kol aħna għanna il-katedral. Għandu il-katedral Għawdex għax għandhom l-isqof. L-isqof taħħom, għawdex għandhom id-dioċesi taħħom, l-għor għandhom il-katedral, id-dedikati l-Santa Marija. Dak tista' imbena wara il-terremot tal-1693. Meta fis-Qallija, fis-Sawtis ta' Sqallija, tista' tgħid dak il-terremot kisser dik il-parti kollha ta' Sqallija. U laqat ukoll partijiet minn Malta. Biċċa minnha kienet propju iċ-ċittadella. U l-Knisja l-antika li kien hemm qabel dan tħattiet biex tinbena il-katedral il-ġdid fis 1700 u imbena mingħajr kopla. Fil-fatt l-ewwel ħaġa li tinnota qishek. Minn dik l-ewwel waħda tinnota. Fil-fatt meta wieħed jidħol jara l-koppla illi ġiet impenġija minn it-tromploj, to fool the eye. Tidher li hemm koppla però fil-fatt memx. Min jaf, lajdu tu ma min jajt li ma kienx hemm bidet, flusu biex tinbena. Jew għax ma passaport tal ma tiflaħx għal dan, imma insomma. Jew rridu jkunu differenti għax tant għandhom koppliet ma fil-knejjes l-oħra li għalmenu ikollok waħda identifika għax mingħajr koppla l-katedral. Post li ħan żuru Għawdex, aħna kol nafu li aħna l-mattin meta niġu Għawdex għal ġenalu nixru ġbejnit. Ġbejnit ta' Għawdex. Għax huma uniċi, fil-fatt
l-ewwel post ħan żuru għal Riccardo fej ħajorina kif jibda l-proċess mill-bidu, jiġifieri mill-naġa, meta taħleb il-naġa, il-ħalib, u mbagħad wara minnha ħan morru għal-fabrika tiegħu fej proprju ħajorina kif isir il-ġbejniet. Kif isir proprju il-ġbejniet? Huwa hawnhekk propjament. Hawn Riccardo. Bonġur Riccardo, kif aħna Riccardo? Għandna pjaċir. Grazie. Mela, kont qed ngħidilhom illi inti tagħmel il-ġbejniet mill-bidu sal-aħħar. U tikolhom ukoll, naħseb mhux hekk. Jiena l-ġbejniet inħobbhom ħafna ġifieri. Nikolom iżet mil-ġriden, ċek jiejdu. Isma, xtaqna ġejna ntuk naqra daqqatit, imma naħseb inti datar twis għal biex naħilbu naħilbu. Għanna mdek nibdew kmini, ġeneralmen ġen nibdew anki bil-ħamsa, anki qabel ġifiri. Taħilbu l-ewel? L-ewel naħilbu mbata wara jisillal, finduru l-animali, ċekjom, ċekjaw, mtiċtifem. Mbata niħu l-ħalib u għandi kamra speċjali fiċ-ċitta della muna mill-ġbejni temmek. Tajjeb. Dak xorta kuljum. U mbagħad kif tqattaħħa l-komplement tal-ġunat hekk għandek pajsaġġ daqshekk sabiħ, ma tiġix tieħu naqra. Ma tantx dan, nipprova, ma mhux dejjem inexxilek, mhux dejjem inexxilek, għaliex għalkemm m'hawnx tbatija kbira kbira imma l-ħin twil u tgħija xorta ma tiġix tifhem il-ħin twil. U għandek mit-tnejn sal-ħadd m'hemmx sibtijiet. M'hemmx sibtijiet u m'hemmx festi biex taħrab. Għax kuljum tittieħu. Kuljum, kuljum, kuljum. Ħata li mela naqra kif naħilbu u mela, ma tafx mhux hekk mela. Kanieti naqra hu. Mela, mela, u jien kelli diffikultà tieħilu għandek daw kollha kollek taħlibhom li. Le ta' il-proċess isejri jiġifieri. Hemm ħafna minnhom ngħidulhom għall-aħam li jkunu l-ġiel. L-ġiel inżommu ħafna nkabruhom. Ġerment anke nsewuhom, jiġifieri bil-Malti. Nsewuhom, mbagħad inħalluhom magħhom. Imbagħad xi jikber noqtu kultant xi wieħed għall-aħam. Ġifieri n-nisa biss naħilbu aħna. N-nisa biss, għax ix-xogħol isir hekk. Aħna kellna pereżempju jekk għandi 100 ma nammarhomx kollha f'daqqa. Għallu nammarhom 30. Ħalli aħna dejjem ikollna l-ħalib is-sena kollha. U min ikun qed jieħu jekk iż-żar ikunu qed jiedu l-ħalib minn ma naħilbu lilhom. U daw iż-żar ta' quddiem li ngħidha. Dawn qisu l-kindergarten tagħna. Minn mommijiet, minn mal-ommijiet nisseperawhom wara tmien ġimgħat ġeneralment, u anke iżjed nħalluhom. Tajjeb. Mela tlaqna? Din hija l-propja, l-moza l-antika ngħidula jien, l-moza Maltija. U din nerġgħu nippruvaw. L-ewnet differenti mill-pejl, anki naraw li kollha l-idrieħ sabiħ, jiġifieri. Jiena m'inhiex daqshekk espert, imbagħad kuna oħrajn iżjed esperti fuqhom. Imma x'għedt tippruvaw jiġifieri biex. Biex nerġgħu mru għall-oriġinal. Nerġgħu mru l-oriġinal. Anki jiġifieri nħallu. Mr. Qudiem nurikom il-raġel bodbot jgħidulu. Allura provajna nerġgħu mmorru lura. Anke biex meta jagħmruhom imbagħad il-friħ. Il-friħ ikunu proprja Maltin, ikollhom il-bidnejn kbar, pereżempju. Hija vera, awtentika qisha. U l-kulur. U jkollha l-pejl minn boyot, pereżempju. Minnhom xarhom il-noklat, minnhom li x'kulħadd b'xorti, ħankannaċċ. Kollox bil-grazzja kif tgħid. Imma di moza. Għaxa moza u hemm in-naġa. In-naġa li kollha s-suf ngħidu. Daqshekku, daqshekku, il-xin. U għandkom motta kif tarfuhom. Lele, l-ewwel dak flodu jiġu weħedhom biex jaħilhom il-ħalib. Jiġu weħedhom. Ġel jiġu 10, min ġebbitlek minn hawn min ġebbitlek. Ħaqa, bħal ma ħajja tiegħek issa. Dak tajb dam lula hekk. Ajja tur niki, forsi ma tafx kif. Naħseb bot il-taħanti. Għalli ma naqra Riccardo ġajjien. Għalbu di lawat il-ġi wahda jien. Le,
Nihdu dal-ħali jitħammur namluħ. Namluħ ġbejniet. Jow naħna ftiti uħorijen, ħajkonna ftiti uħorijen. Naħna ftiti uħorijen, għax jgħasni maħġi ġbejna. Għax ma namluħ ġbejna, ma ħniċ ħanamluħ ġbejna, jkella. طيب طلعنا نسمونا نعملوا جبينه نعملوا Wara li niġib il-ħalejb mir-razzett, ġifieri jibda l-proċess biex il-ħalejb minn ħalejb jiġi ġbejniet. Allura nużaw żewġ modi, jew il-mod tradizzjonali li inti toqtol ħaruf żgħir jew gidi li jkollu jkun għadu jixrob il-ħalejb, mhux jiekol biex l-istonk ikun mimli bil-ħalejb. Allora mbagħad noħdulu l-istonku ta' tal-ħruf li dan jgħidulu Thomas. Jew Thomas insomma bil-Malti. Thomas jgħidulu. Thomas għal-Malċija. U mbagħad nagħmluh, Thomas nagħmluh fix-xorox li joroġ mill-ġbejniet. Xorox ġifieri ħalib. Xorox li jissepara mill-ġbejniet. Wara li inti taqleba fil-wieleb. Wej bl-Ingliżija. Wara li inti taqleb il-ġbejna fil-wieleb. Il-xorox jidrenja hawnhekk, jiġifieri. Jidrenja hawnhekk.